Inselmilkom u nistedinkom għas-seba' riflessjoni 3 minuti mal-Patri. L-awtur sagru tal-ktieb ta' Kohelet fil-bidu tal-ktieb tiegħu jgħid li hemm żmien għal kollox fil-ħajja u fost tant affarijiet jgħid hemm żmien li tgħannaq u hemm żmien illi tiċċaħħad mit-tannieq. Bħalissa huwa żmien li niċċaħdu mit-tannieq minħabba il-COVID-19. U nimmissjawha tan-nieqa. Aħna nafu kemm tan-nieqa kapaċi timlina bl-imħabba, kemm tan-nieqa kapaċi tfejja sitwazzjonijiet imwera, kemm tan-nieqa kapaċi timla l-qalb tagħna. Fil-festa tal-Magħmudija tal-Mulej għandna it-tannieqa kbira li Alla l-Missier jagħti lil Ġesu. Kemm sabiħa dik ix-xena fix-xmara Ġordan, Ġesu li jitammed minn Ġvanni biex juri il-missjoni tiegħu li jieħu fuqu id-dnobiet tal-bnedmin kollha u propju f'dak il-mument mhux biss jidher l-Ispirtu Santu bħal-ħamiema ma tinstema' dik il-leħen, dak il-leħen tal-Missier. Inti, ibni l-Aziz, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Ja tan-nieqa ta' mħabba kbira illi l-Missier jagħti lil Ġesu. Ġesu fl-umanità tiegħu f'dak il-mument u f'dik il-kelma intibni l-Aziz fik sibt il-għaxqa tiegħi iħoss it-tannieqa tremenda ta' mħabba tal-Missier għalih. U aħna nafu li dik l-imħabba għandha isem l-Ispirtu Santu. Mhux taf xejn allura aħna nemmnu li propju f'din il-ġrajja tal-Magħmudija ta' Ġesu fix-xmara Ġordan, Ġesu jiġi konsagrat bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, bil-qawwa tal-imħabba, biex ikun jista' jibda l-missjoni tiegħu sal-għotja tiegħu fuq is-salib bħala tweġiba għall-imħabba tal-Missier. Mhux taf xejn allura fit-tieni qari San Pietru fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli jgħid kif Alla f'dak il-mument ikkonsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu bil-qawwa u kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejja lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu. Il-Missier janna lil Ġesu jimlieh, jikkonsagrah bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Il-ħajja kollha ta' Ġesu, il-mirakli, it-tagħlim, il-fejqan, l-eżorċiżmi tiegħu, l-għotja sħiħa tiegħu fuq is-salib isiru tweġiba għal din l-imħabba. Il-Magħmudija ta' Ġesu tfakkarna fil-Magħmudija tagħna, anzi fl-illum tal-ħajja tagħna. Il-Missier ikompli jannaqna permezz ta' Ġesu u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu biex anke ħajjitna bħal dik ta' Ġesu tkun tweġiba għal din l-imħabba tremenda tal-Missier għalina. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.